Joe Borg, uffiċjal tas-Segretarjat Parlamentari ta' Silvio Parnis, intbagħat b'missjoni speċifika fit-Tribunal taż-Żejtun bl-iskop li jiddefendi persuna minn kontravenzjoni maħruġa fil-konfront tagħha. Iżvelat dan il-Gazzetta Tan-Nazzjon f'rapport li fih tad-dettalji dwar dan il-każ abbużiv quddiem it-Tribunal taż-Żejtun. In-Nazzjon irrapportat li dan il-każ seħħ fil-25 ta' Lulju li għadda meta Joe Borg ippreżenta lilu nnifsu fl-awla tat-Tribunal taż-Żejtun u stqarr li kien intbagħat hemmhekk mis-Segretarjat Parlamentari ta' Silvio Parnis bl-iskop li jiddefendi lil waħda mara li kienet akkużata bi ksur tar-regolamenti ta' traffiku. Ir-rapport ikompli jsemmi kif saret stqarrija mill-Ispettur tal-Pulizija Marius Buġejja li qal li kif daħlet fl-awla il-mara konċernata kienet akkumpanjata mill-uffiċjal Borg li jaħdem fis-Segretarjat ta' Silvio Parnis li ma' uffiċjal talab li jixed. Jingħad ukoll li waqt li kien qed jixed, Borg qal li l-kontravenzjonijiet li kienu ħarġu l-kollegi tal-Ispettur f'dan il-każ partikolari ma kinux vijabbli u kien hawn fejn dan l-uffiċjal ta' Silvio Parnis qal li fil-post fejn inħarġet iċ-ċitazzjoni ma kellux isir infurzar. Iżda din l-istqarrija l-Ispettur qal fl-istqarrija li jagħmel illi kien oġġezzjona peress li d-dikjarazzjonijiet ta' Borg ma kinux minnhom. Fl-istqarrija tiegħu l-Ispettur qal li kien qed jagħmel din l-istqarrija minħabba l-fatt li fil-fema tiegħu mhux aċċettabbli li persuna mqabbda mill-Gvern u li suppost titkellem f'isem l-uffiċjali tal-komunità titla tikkontesta irregolaritajiet fit-triq u twaqqa l-kelma ta' uffiċjali oħra tal-komunità li jagħmlu xogħolhom tajjeb.